Il-Parlament huwa mibni l-lum il-ġurnata fuq il-klijentelizmu. Apparti li nitkellmu fuq demokrazija f'dan il-pajjiż, kull 5 snin, kull elezzjoni, neligu re. Li huwa assolut u ħadd minn li kontrolla l-Parlamentu u l-Parlament tilef il-poter li jilleġisla separatament mill-gvern u jikkontrolla l-gvern b'leġislazzjoni u li jikkontrolla il-gvern fuq li jagħmel li jonfoq. Għandna bżonn immorru għas-sistema Amerikana ta' separazzjoni bejn il-gvern u l-Parlament. Hekk inti il-Parlament ma jistax ikun post fej inti ipparkjat sakemm il-partit tiegħek jidħol fil-gvern u inti ssir ministru u laqqas huwa post fej inti tmur ipparkjat hemmhekk sakemm xi darba il-Prim Ministru tiegħek, il-lider tal-partit tiegħek jagħmlek ministru. Il-Parlament huwa istituzzjoni biex tilleġisla għandha tkun u biex tikkontrolla l-gvern. Ma jistax ikun ikollok il-Parlament li nofshom huma nofs il-membri ta' partit fil-gvern huma ministri li huma kostituzzjonalment mutually responsible for each other. Li jikkritikaw il-gvern ta' dak li qed jagħmel, jikkontrollaw il-gvern ta' dak li qed jagħmel. U dawk li mhumiex ministri qegħdin hemmhekk biex xi darba forsi jsiru ministri. U allura jiddependu mill-leader tal-partit. Ġifieri, we need a system fejn għandek il-Parlament huwa hemmhekk biex jikkontrolla l-gvern u biex jilleġisla. Kif jitla? Illum kif jitla? Billi għandek 4 kaloppini, iduru n-nies, jagħmluhom il-pjaċiri, iweduhom hekk. Klijentelizmu assolut. Innota ministri li xi darba kienu ministri tal-affarijiet barranin u allura ma tantx għandhom boqxix x'qasmu ġeneralment ma telawx wara jew bataw biex jitilgħu. L-ħarwet li niftakar huwa Evaris Bartolo, ma nixtieq nara lista tal-ministri li kienu ministri tal-affarijiet barranin, għax interessanti din il- Għandek ek ministru, ek kandidat tajdlu jkun hemm lajta li ħajsir president. Sewa. L-istess ma jitlax. Għax president mhux ministru, ma jistax jagħmel parir. Ma jistax jaqdik. Ma jistax jagħmel pjaċiri. U hija dik trid tinqata. U l-argument li tinqata hija billi tagħmel a one national constituency Malta u għawdex daqqa bħal manna għall-elezzjoni tal-Europa. Mela, tagħmel kwota nazzjonali li trid iġib minimum ta' percentaġġ, whether it is 2 or 3% minn għalija in most countries minn għalija 3% il-kwota. Ma ġibx dik il-kwota ma nqisekx. Dik il-kwota naħseb mhux trid tinħadem skont kemm beħsibna ndaħlu nies fil-Parlament. Le, ma wara trid ikoll li tinħadem in conjunction magħha. U hija kwota għad-delegati qed ngħidu. Biex taħtar il-membri tal-Parlament. U meta deputati jiġu dawk mhux delegati. Deputati. Mela, hekk inti għandek a national constituency. Sawa. Gruppi żgħar indipendenti jistaw on a national basis itellaw. Is-sistema kif qiegħda llum qiegħda żewġ partiti, winner takes all, u ħawwelu. U m'għandux kontroll mill-Parlament. Mela hekk inti għandek Parlament li jingħata hemmhekk għaliex in-nies jafdawni on a national basis għax l-idejat tiegħi joġbuni u għattilhom x'inhuma l-idejat tiegħi. U jiena nikkritika l-gvern jew napprezza l-gvern skont dawk l-idejat u nivvota skont dawk l-idejat u mhux skont il-party line. Għandek il-gvern iktar huwa under control u joqgħod attention li jagħmel. Il-Ministri minn fejn jġibhom.
Hekk irid jażel deputat biex jagħmlu ministru, malli sar Prim Ministru jew sar deputat, spiċċa minn membru tal-Parlament jitlaqtew minn floku. Għax il-funzjoni hija differenti. I mean, il-President tal-Amerika mhux membru tal-Parlament. Però irid jiġi elett. Irid jiġi elett. Issa kif teleġija. L-Italja, il-Prim Ministru mhux neċessarjament ikun membru tal-Parlament. Il-Ministru qiegħed hemmhekk biex jagħti direzzjoni politika lill-Ministeru tiegħu u biex jara li l-Ministeru tiegħu qed jimxi skont dik id-direzzjoni politika li jagħti. Il-amministrazzjoni hekk trid amministrazzjoni tajba, trid civil service tajba. Civil service professjonali, civil service tal-affari tagħha, civil service li tara fil-bot. U bħala ministru you need a good manager, a person with insights ta' politika, a person with good ideas and a person of integrity. Li jekk mhux the integrity part, ma l-ewwel inti għamilt ċenat għat il-problema ta' ħafna mill-politiċi li kont iltaqa' magħhom kienet li ma kinux kapaċi ma kellhomx is-sensibilità li jisimgħu mill-feedback ta' civil servants għaxina speċjali. Għax kienu jarawhom li qed itelfuhom taxkil eżatt. Taxkil. Kun hemm ministru li jgħidu lis-civil servant tmorrux tuħdu parir minn l-leġi fuq għadi, għax jibdowlek bil-problemi. Jek il-problemi li jizistu, ma jħolqomx leġi, għandek daw il-problemi, u għek mux ħassolvijom, ħassimhom iktar tard. X'kultura Madonna. Ħassimhom iktar. U x'kienet is-soluzzjoni li sabu? Sawa. Li nibdaw namlu l-aġenziji, namlu l-corporations, namlu il-kumpaniji, li huma ħafna drabi l-istess ħaġa daqs Dipartiment tal-Gvern huwa mmexxi bl-istess mod ta' Dipartiment tal-Gvern. Bid-differenza li n-nies li jmexxuh mhumiex civil servants ta' karriera huma nies li għażilthom. Kieku kienu tajbin ma fiha xejn. Imma li għażilthom għaliex ħbib tiegħek, għaliex tal-partit tiegħek, għaliex għandek obbligazzjoni lehom li I don't think the world is better now mill-li meta kienet dipartimenti tal-gvern regolari. Meta nkunu qed naħsbu dwar riformi fil-tiswir parlamentari, x'inhu mal-lanijiet li nkunu qed infittxu li din ilħu? Li kollok li m'għandekx il-poter fil-pajjiż akkumulat f'persuna waħda jew f'grupp żgħar ta' persuni. Li għandek il-President li jista' b'xi mod jikkontrolla lill-Parlament u lill-Gvern, li l-Gvern huwa suġġett għal kontroll tal-Parlament, huwa suġġett għall-elettorat li ħadd ma jista' jagħmel li jrid bla ma għandu kontroll ta' xi ħadd. Mela tlaqna.